M'hemmx kontradizzjoni bejn id-dixxiplina fiskali u politika li tippromovi x-xogħol u tkabbir ekonomiku. Sostna dan il-Prim Ministru Joseph Muscat meta fl-aħħar impenn tiegħu f'Berlin tul il-jum tal-Erbgħa għamel taħdita fil-Fondazzjoni Politika Ġermaniża Friedrich Ebert Stiftung. Il-Prim Ministru qal li huwa diffiċli li wieħed jagħmel dan, iżda Malta qiegħed jirnexxielha. Żied li issa huwa imperattiv li tkun l-Unjoni Ewropea li tieħu din id-direzzjoni għaliex din mhijiex biss kwistjoni fiskali u ekonomika. L-Unjoni Ewropea trid tisma' u tifhem liċ-ċittadini tagħha u fil-prattika turi li jimporta mit-tħassib u l-ġejjieni tagħhom. Il-Prim Ministru tkellem dwar kif id-dinja nbidlet u llum ħadd m'għandu monopolju fuq il-verità u m'hemmx triq waħda jew sempliċi ta' progress. Hawn il-Prim Ministru tkellem dwar kif jekk il-Partiti Soċjalisti Demokratiċi jridu jimplementaw il-viżjoni progressiva u ta' soċjetà ġusta, jridu jikkonvinċu lil poplu fil-pajjiżi tagħhom b'umiltà, filwaqt li jifhmu li l-verità mhijiex eterna u tinbidel ma' żmien. Hawn il-Prim Ministru saħħaħ l-argumenti tiegħu b'dak li qiegħed jikseb pajjiżna. Tkellem dwar il-previżjonijiet tal-Kummissjoni Ewropea għal Malta b'mod partikolari b'rabta ma' tkabbir ekonomiku. Sostna li dawn mhumiex riżultati li waqgħu mis-sema. Iżda l-kisbiet ekonomiċi mhumiex il-punt tal-wasla. Ir-riżultati ekonomiċi huma għodda li trid tassigura l-ġustizzja soċjali. Ma naqsitx referenza għar-reġjun tal-Mediterran. Sors ta' tensjoni għal il-Prim Ministru għalkemm żied li l-Gvern jarah ukoll bħala sors ta' opportunità, b'referenza għal kif il-Gvern irid li Malta tkun ċentru reġjonali fl-oqsma tas-saħħa u l-edukazzjoni. Fisser kif l-Unjoni Ewropea għandha tagħmel iktar anke fejn tidħol l-immigrazzjoni. Qal li s-soluzzjoni għal ċerti problemi fid-dinja tal-lum ma tistax tkun ibbażata biss fuq il-kompassjoni. Tkellem dwar kif hemm ċirkostanzi fejn wieħed irid idur lejn l-aspetti materjali u juri lil dak li jkun kif jista' jgawdi mis-soluzzjoni. Il-pajjiżi fl-Unjoni Ewropea jridu juru lis-settur privat li huwa wkoll fl-interess tiegħu li jinvestu fl-Afrika. Qal li dan huwa kunċett li mistenni jespandi fuqu meta fl-2017 Malta ikollha l-Presidenza tal-Unjoni Ewropea. Tkellem ukoll dwar il-ħtieġa li wieħed ma jattribwixxix ir-riżultati ħżiena f'ċerti pajjiżi tal-Unjoni Ewropea għall-immigrazzjoni minn barra l-Ewropa. Iddeskriva dan bħala kunċett perikolus li jżid ir-razziżmu u l-ksenofobija.